ħames snin ilu. Ħames snin ilu. Bħal dal-ħin illum kien hawn il-President ta' Malta Mary Louise Colero preka hawnhekk f'Xara Bank għaliex kien għadha kif laħqet President. Illum, ħames snin wara, Mary Louise Colero preka reġgħet qiegħda hawnhekk magħna għaliex issa qiegħda finqas minn mit sija tal-Presidenza tagħha. Qed nistennew għad tiġi hawnhekk inqas oħra Mary Louise Colero preka mhux se tkun għadha President ta' Malta u llum f'Xara Bank nirringrazzjawha. Naraw x'ġara matul dawn il-ħames. Qiegħed hawnhekk fil-bitħa proprju tal-istudio sana ta' Xara Bank għaliex qed nistenna diġà qed nara d-dawl blu tas-sireni tal-Pulizija illi qegħdin hawnhekk li jfisser li waslet il-President. Illum Peppi fil-programm il-President jistaqsija diversi affarijiet fosthom. Kif tħossa li finqas minn mitzija mhux se tkun għadha President ta' Repubblika ta' Malta? X'se tagħmel issa? Kif qed tisimgħu? Diġà ħafna nies li nġabru barra l-istudio u ġo l-istudio qegħdin iċaċfu għaliex ġew biex jissapportjaw il-President, kif qed taraw il-President waslet issa wkoll. Grazzi ħafna, Eċċellenza, grazzi ħafna. Kif qed tisma' ħafna nies inġabru hawnhekk biex jilqgħu, ħafna oħrajn qegħdin ġol l-istudio. Xara Bank se jibda minn hawn ftit ieħor. Il-President se tidħol. Se nistaqsuha ħafna affarijiet. Kif tħossa li mhux se tibqa' President? X'se tagħmel? X'kienu l-aktar momenti li ftakre? Da kollu minn hawn ftit ieħor. Ebqgħu hemm.